Fil-qalba tar-Rabata Għawdex ġiet inawgurata Każa Amalja, dar ġdida għall-anzjani immexxija mill-privat. Din id-dar għandha 23 sodda mifruxa fuq 3 sulari u toffri faċilitajiet kemm għall-koppji kif ukoll għall-persuni waħedhom u se sservi kemm ta' daycare center kif ukoll night shelter. Id-direttur ta' iCare Limited, il-kumpanija li qed tuħsib din id-dar, spjega li din id-dar tispeċjalizza u toffri għadd ta' faċilitajiet għall-persuni bid-demenzja. Ħajkollna 23 persuna, klijenti li jistgħu joqogħdu magħna f'din id-dar. Hija mamra bil-kumditajiet kollha għal-again għall-istess nies li huma dementia friendly. Bħala staff għandna staff ittrejnjat u mħarreġ fuq dawn it-tip ta' klijenti li se jkollna. U kemm il-kmamar u anke l-kuraturi huma mamra b'faċilitajiet moderni. Il-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana spjegat kif din hija l-ewwel dar tal-anzjani mill-privat f'Għawdex. U li l-gvern daħal biftajim biex jixtri s-servizz tagħha. Din id-dar se tkun qed tilqa' każijiet ta' dimensja kemm servizzi ta' binar kif ukoll servizzi ta' billejl u b'hekk mhux biss nagħtu programm lil klijenti tagħna imma wkoll noffru wens u sosten lil familji tagħna. B'hekk nassiguraw illi l-anzjani tagħna jibqgħu jieħdu l-kura tagħhom imma fil-komunità. Il-Ministru għall-Għawdex qalet li l-gvern ukommess li matul din il-leġislatura joħloq 500 sodda ġdida għall-anzjani f'Għawdex, hekk kif imwiegħed fil-manifest elettorali u fakret kif fil-budget li kien ippreżentat dan is-settur f'Għawdex ra żieda fl-allokazzjoni tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.